Immaġina xenarju fejn kollox li nafu dwar il-ġranet tal-aħħar jinsab biex jitrasforma, fejn it-twemmin antik jikkonfluwixxi ma' rivelazzjonijiet tal-għaġeb. Inti wasalt biex tibda vjaġġ li jisfida l-arfin tradizzjonali, jiżvela sigriti moħbija fil-paġni ta' ktieb antik, narrattiva li tista' tibdel il-fehma tiegħek tad-dinja f'minuti biss. Ibqa' magħna u skopri sinjali misterjużi u inkredibbli li jistgħu jkunu qed jinfetħu quddiem għajnejna. Inti preparat għal din ir-rivelazzjoni? Żomm għajnejk fuq l-iskrittura mqazza, differenti minn kwalunkwe ktieb tal-istorja li tista' ssib fil-libreriji pubbliċi. Il-Bibja tirrakkonta avvenimenti mill-ħolqien tad-dinja sal-aħħar żminijiet. Ġes għallimna biex nisru u nitolbu, iżda x'għandna nkunu qed infittxu. Żgur li ma rridx li nħarsu passivament lejn isħab nistennew ir-ritorn tiegħu. Ridna nkunu attenti għall avvenimenti tad-dinja u nirrikonoxxu s-sinjali li jgħinuna nippreparaw. Dawn is-sinjali huma bħal twissijiet, għalhekk ejja nesploraw Mattew 24 fejn id-dixxipli jsaqsu lil Ġess dwar is-sinjali tar-ritorn tiegħu. X'nagħmlu jekk ma nkunux nafu meta se jiġri? B'risposta għal din il-mistoqsija, Ġess ta' risposta ċara u diretta. Nistgħu nirringrazzjaw lil Alla għal rispons daqshekk ċar f'Mattew 24:35. Waqt li Ġess kien bil-qiegħda fuq l-għolja taż-żebbuġ, id-dixxipli resqu lejh privatament u staqsew, għajdilna, meta se jkun meqrut it-tempju, u x'se jkun is-sinjal tal-miġja tiegħek u t-tmiem tad-dinja. Ġess wieġeb, oqgħodu attenti li ħadd ma jqarraqkom. Ħafna jiġu f'ismi jaffermaw is-seta tal-isem li tappartjeni lili, jgħidu, jiena l-Kristu, il-Messija, li mżejjen, u jqarqu b'ħafna. Fil-ktieb tar-Rivelazzjoni, u jipprovdi tweġiba ħafna aktar dettaljata u komprensiva, iżda hawnhekk u jagħtina sommarju tas-sinjali li jippreċedu l-wasla tiegħu. Id-dixxipli resqu lejn Ġess bil-moħbi waqt li kien bil-qiegħda fuq l-għolja taż-żebbuġ. Din il-konversazzjoni sseħħ f'Mattew 24:36. F'dan il-pass, u jsemmi 4 sinjali distinti tal-miġja tiegħu. L-ewwel sinjal huwa diżastri fid-dinja, inklużi gwerer, ġuħ u terremoti. Il-Knisja, mhux id-dinja, hija t-tieni sinjal tal-miġja tiegħu. Dan iwassalna għat-tielet sinjal tal-aħħar żminijiet, it-tbatija ta' Ġerusalemm. Imbagħad Ġess jgħid li r-raba' sinjal tal-miġja tiegħu jiġri immedjatament wara dak. Għalhekk, inkunu nafu meta u ġej u nkunu lesti. Ma jkun hemm l-ebda riskju ta' profeti jew messiji folos meta jidher dan is-sinjal. Ma jkun hemm l-ebda u kollox jiġri malajr. Dak li jiġri huwa eklissi totali tad-dawn naturali, ix-xemx tiċkien u l-kwieket jaqgħu. F'Mattew 2:4-2-9-3 fil-Bibja Amplifit huwa miktub, immedjatament wara t-tribulazzjoni ta' dawk il-ġranet, ix-xemx tiċkien u l-qamar ma jagħtix id-dawl tiegħu, u l-kwieket jaqgħu mis-sema, u l-poteri ta' smewwiet jitħawdu. Mbagħad jidher is-sinjal tal-iben tal-bniedem fis-sema, u t-tribujiet kollha tal-art, speċjalment l-Iżrael, jibku, jindmu mir-ribeljoni tagħhom u ċ-ċaħda tal-Messija. U jaraw li l-liben tal-bniedem ġej fuq is-sħab tas-sema b'kapaċità u glorja kbira, brillanza u splendur. U jibgħat lill-anġli tiegħu b'tromba kbira, huma jiġbru lil mażulin ta' Alla mill-4 tirjieħ minn tarf wieħed ta' smewwiet tal-ieħor. Hemm ħafna previżjonijiet bħal dawn fil-Bibja. Isajja wkoll jara dan, jgħid li smewwiet jintwew bħal ktieb, kif hemm miktub f'Isajja 34:4 fil-Bibja Amplifit, lost ta' smewwiet idub, u smewwiet jintwew bħal ktieb, lost kollu tagħhom, il-kwiekeb u l-pjaneti, ukoll jintefgħu bħal werqa mwiet fuq id-dwili u tin mwiet fuq is-siġra tat-tin. Id-dawn naturali jisparixxi, u jibqa' biss id-dawl artifiċjali biex jilluminaw l-art x'inhu jiġri. X'inhu għaddej? In-nies jistgħu jistaqsu. Dan hu il-insara jgħidu. Ix-xemx, il-kwiekeb u l-qamar jieqfu jixelu. Ftit qabel dan l-avveniment, Alla jitfi dwar tas-sema biex jipprepara għall-brillanza tas-sajjetta li timmarka r-ritorn tiegħu. Imbagħad u jiġi fuq is-sħab lura lejn id-dinja u niltaqgħu miegħu. Ma nistgħux niġbru f'stadju terrestri għax m'hemmx wieħed kbir biżżejjed biex jakkomoda tali folol enormi. Niltaqgħu miegħu fl-arja u dan ikun biżżejjed. Mhux ħaġa fantastika? Meta tara dawn il-ħwejjeġ kollha, taf li hu qed joqrob,
قدي biex jidħol u jgħid li ben tal-bniedem jiġi wara dan il-perjodu ta' tribulazzjoni. Hawnhekk, it-tbatija ta' qatma Mattew 24:21 biex tipponta għal perjodu speċifiku ta' tribulazzjoni kbira. Il-frażi avverbjali immedjatament wara tenfasizza li dawn is-sinjali ċelesti u l-miġja ta' ġess seħħu wara l-perjodu ta' tbatija kbira, kif deskritt f'Marka 24:1, 15-28. Disturbi ċelesti, l-aħħar żminijiet jiġu b'disturbi kbar fis-smewwiet, sema dlam, kwiket jaqgħu, it-taqlib tal-forzi ta' din l-età u fl-aħħar il-miġja ta' ġess. Fil-miġja tiegħu u jiġbor il-magħżulin minn tarfijiet ta' smewwiet. Dawn l-avvenimenti x'aktarx jirreferu għal miġja tiegħu fl-aħħar ta' żmien ta' tribulazzjoni li jikkorrispondi għal ħin tal-ġudizzju tan-nazzjonijiet. Diversi passaġġi profetiċi jiddeskrivu d-disturbi kosmiċi li jippreċedu u jdawru r-ritorn glorjuż ta' Ġess, kif ġol 2:10 fil-Bibja Amplifit, qudiemhom l-art titħawwat, is-smewwiet jirtremblu, ix-xemx u l-qamar jiskuraw, u l-kwiket jitilfu l-brillanza tagħhom. Kif deskritt fil-Rivelazzjoni 6:12-14 fil-Bibja Amplifit, ħarist meta fetaħ is-sitt siġil, u kien hemm terremot kbir, ix-xemx saret sewda bħal ħarir tal-bajd, u l-qamar kollu sar bħal demm, il-kwiket ta' smew. U jitwaqgħu fuq l-art bħal siġra tat-tin tarmi l-frott tagħha meta tħawwat briħ qawwi, is-sema rtira bħal scroll meta jkun rullat, u kull muntanja u bżira tmexxew minn posthom. Is-sinjal tal-iben tal-bniedem jidher fis-sema. Huwa diffiċli tgħid x'inhu eżattament dan is-sinjal. Jidher li jippreċedi r-ritorn tiegħu kif deskritt fil-Rivelazzjoni 19:11. Forsi dan is-sinjal huwa b'xi mod relatat mad-disturbi kosmiċi inkredibbli li jippreċedu dan l-avveniment kbir. Fil-Rivelazzjoni 19:11 huwa miktub, issa rajt is-sema miftuħa, u wara żiemel abjad. U dak li qiegħed fuqu kien jismu fedeli u veru, u fil-ġustizzja, u jiġġudika u jagħmel gwerra kontra n-nazzjonijiet ribelli. Lilin mis-sinjali fis-sema, hemm sinjali oħra tar-ritorn tal-mulej. Xi tħoss meta tistudja dawn ir-rivelazzjonijiet? Din hija biss il-bidu ta' vjaġġ profond ta' għarfien permezz tal-paġni tal-istorja u l-fidi. Kull skoperta, kull sinjal li nesploraw illum jiftaħ il-bieb għal mistoqsijiet ġodda u tweġibiet tal-għaġeb. Iżda ftakar, dan huwa biss framment ta' univers mimli misteri u veritajiet moħbija. Jekk int affaxxinat, intrigat, jew saħansitra sfidat minn dak li smajt, ma tiqafx tesplora. Segwi l-kanal tagħna biex niskopru enigmi oħra flimkien. Ikkummenta b'interpretazzjonijiet tiegħek, waqsam dan il-video. Ma' kull sem ġdid, nespandu orizzonti u nilluminaw toroq oħra. Inti lesta għall-iskoperta li jmiss. Għax aħna għadna kemm bdejna. Narawkom fil-video li jmiss.